Sentenza motija mill-Maġistrat Nadine li tmur kontra l-ġustizzja. Kliem il-President Onorarju tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem id-Depo wara l-qorti ċaħdet it-talba ta' Repubblika biex il-Kummissarju Angelo Gafà jieħu passi kriminali kontra l-ogħla uffiċjali tal-Bank Pilatus. Robert Aquilina sostna li kien hemm biżżejjed provi biex tittieħed azzjoni kontra min wettaq il-ħażin fl-iskandlu tal-Bank Pilatus fosthom provi minn inkjesta maġisterjali oħra li swit 7 miljun euro. U saħaq li Repubblika qatt ma tista' taqbel ma dak li ddeċidiet il-Maġistrat li hija għax tippermetti lill-Kummissarju Angelo Gafà biex ma jobdix ordni ta' maġistrat ieħor. Marret pass ferm oltre minn hekk għaliex ordnat li titwettaq investigazzjoni kriminali mill-korp tal-Pulizija sabiex il-Kummissarju tal-Pulizija jidentifika jasal għas-sorsi tiegħi għal persuni li wasluli il-montanja ta' evidenza li aħna ppreżentajna fil-qorti. Iddenunzjajna il-fatt dal-għodu wkoll illi qed isir attentat ċar ta' frame-ups u ta' persekuzzjonijiet f'dawn is-sigħat, speċjalment permezz tal-medja u esponenti tal-Partit Laburista. U allura aħna wissejna li dan aħna mhux se ħalluh jitwettaq u se nkunu qed nipproteġu kemm lis-sorsi kif ukoll il-persuni illi jiġu targeted inġustament. Għal din ir-raġuni Repubblika se tkun qed tippreżenta appell il-ġimgħa d-dieħla. Fid-dawl ta' dan kollu Robert Aquilina tenna li l-Kummissarju Gafà meta jrid jista' jibgħat għalih u għall-Aqda Repubblika kif dawn l-aħħar jiem iktar sorsi resqu bl-evidenza. Sorsi li kixfu fost l-oħrajn l-aġir tal-istess Angelo Gafà. Kien hawn fejn Aquilina fakkar lil Robert Abela biex iwaqqaf dawn l-attentati ta' frame-ups u persekuzzjonijiet għax jekk le se jsib lilhom biex jiqfulu kif waqfu lil Joseph Muscat. Aquilina spjega wkoll li bit-tibdil fil-liġi tal-inkjesti li qed jipproponi l-Prim Ministru se jkun qed ineħħi id-dritt taċ-ċittadini. Minnaħa tagħha l-President ta' Repubblika Vivian Cremona qalet li ma tistax tifhem kif il-whistleblowers suppost qed jiġu protetti bil-liġi, però minflok hemm teddid u persekuzzjoni fil-konfront tagħhom.